Għal-konklavi fil-Pjazza tal-Vatikan u Pellegrini minn kull rokna tad-dinja, inkluż Maltin. Fi Pjazza San Pietru bħalissa preżenza sostanzjali ta' Maltin u Awċin, anke għaliex il-kolleġġ tal-Kardinali jinkludi l-Kardinal Awċi Mario Grech. Joe Psyll għandu 82 sena u mir-Rabat Għawdex u tela Ruma apposta l-konklavi. Ma' TVM News Joe stqar li kien hawn fl-inaugurazzjoni ta' Benedittu 16 u ta' Papa Franġisku. Iżda l-mument tal-gallerija mill-Bażilika ta' San Pietru għadu qatt ma għexu. Provajt nitla' l-konklavi, imma dejjem kont ikun ġurnata wara. Issa id-darba sibt kmieni u rnexxieli nitla' għall-konklavi wkoll nisperaw li tkun esperjenza sabiħa. L-istennija daħna l-bajda mhix taqtalu qalbu. Dewmien ma joġob il-ħadd imma jkun dewmien li għajimlek entużjażmu jqanqlek ukoll għax imbagħad tara r-reazzjoni tan-nies, insomma tisma' dak jitkellem hekk, tisma' dak poġġa bil-qiegħda fl-art qabad kuruna qiegħed jitlob l-oħra tkanta insomma l-ieħor qabad bandiera u beda jgħid Alleluja, Alleluja. Banketti li jsiru tista' ġorrom isek għandek bastun f'idejk insomma u tiftaħhom u toqgħod hemmhekk ikollok ktieb jew gazzetta tgħaddi wkoll insomma. Bintu Ivana qed takkumpanjah. Ma kellu entużjasm kważi kważi ta' adolescenti għalkemm għandu 82 sena biex jiġi u għażilt nakkumpanjah. Lill-Kardinal Grech Joe jafu sew, jiftakru student, kien jgħallmu l-edukazzjoni fiżika. U kien student bil-għaqal, b'virtujiet li naħseb li kien jispikkaw xi ftit ukoll dak iż-żmien. Fil-Pjazza tal-Vatikan iltqajna m'aktar Maltin fosthom ma' żewġ tieħbieb li ġabu magħhom il-bandiera Maltija u ma' familja. U ġejna l-okkażjoni tal-konklavi, forsi naraw lil Mario Grech isir Papa l-ewwel darba. U s-sibt kanna kollox maqtuħ bil-lukanda fejn noqogħdu kollox biex ġejna hekk. U ġejna l-bieraħ fil-għaxija. Imma din hija okkażjoni unika la tkun hawnhekk u qed jiġri dal-avveniment straordinarju ma tistax ma tiġix il-Vatikanu. U għandna t-tifel tagħna wkoll iktar speċjali ħabba li għandna Kardinal Malti. Nittamaw li min jilħaq Papa issa jilħaqx il-Kardinal Malti jew le iġib fid-dinja il-paċi u l-għaqda fost in-nazzjonijiet.